L-10 ta' Awwissu tal-1918, data li fiha seħħet traċedja li ħasdet il-ħajja ta' 17-il persuna. L-għarqa tal-vapur Franċiż SS Polynesian, ftit il-barra mix-xatt ta' Witilajn. Il-vapur kien fuq vjaġġ lejn il-Greċja meta ntlaqat minn missila minn sottomarin Ġermaniż. Abbord il-vapur kien hemm 499 kadet Serb mill-Iskola tal-Qawwa Navali tal-pajjiż, flimkien mal-uffiċjali tieni logutenent Tajsic u Surġent Milunka Savic. Felu il-107 snin minn din it-traċedja ġie inawgurat uffiċjalment monument ġdid fil-bajja tal-Fajtata f'Witilajn. Mafkar li wkoll ifakkar ir-rwol kruċjali ta' pajjiżna dak iż-żmien bħala l-infermiera tal-Mediterran flimkien ma' sagrifiċċji oħrajn minn ġnus differenti matul l-ewwel Gwerra Dinjija. L-inaugurazzjoni saret fil-preżenza tal-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici flimkien mal-Komunità Serba f'Malta permezz taċ-Ċentru Edukattiv u Kulturali Serb, id-Direttur tal-Uffiċċju tad-Diplomazija Pubblika u Kulturali tal-Gvern tar-Repubblika tas-Serbja u l-Ambaxxata Franċiża. F'mudell tal-vapur innifsu l-monument ġie installat fuq ix-xatt ta' Witilajn, iħares lejn is-sit fejn instabu l-fdalijiet tal-bastiment. Il-professur Timi Gambin, kap ta' taqsima tal-Wirt Marittimu ta' Heritage Malta u buħaddas professjonist, tenna li dan ukoll se jgħaqad iżjed il-komunitajiet. Okkażjoni bħal di sservi biex taqat il-komunitajiet lokali, il-komunità tal-Buħaddasa, ma dawk li jħobbu l-istorja ta' Malta, pereżempju l-komunità lokali ta' Witilajn, imma wkoll il-komunitajiet internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bonnici enfasizza li dan il-monument fih innifsu u eżerċizzju ta' diplomazija kulturali li jsaħħaħ ir-rabtiet bejn Malta u l-komunità Serba. Spjega li din it-tifkira storika titfadawl fuq kapitlu inqas magħruf, iżda sinifikanti tal-ewwel Gwerra Dinjija u jifforma parti mill-impenn kontinwu ta' pajjiżna biex issalvagwardja dawn il-ġrajiet.